Fl-aħħar 10 snin kienu 126,600 persuna li telaw għat-test tas-sewqan. Minnhom kienu biss 34,064 li għaddew mal-ewwel test. Bl-oħrajn ikollhom jitilgħu għat-tieni tielet darba jew iktar biex jingħataw il-liċenzja. Xi ftit tal-pika bejn dawk li jitħarġu biex isiru sewwieqa dejjem ikun hemm u fejn jidħol dan it-test l-għajta li l-irġiel isuqu aħjar min-nisa hija ikkonfermata. Almenu fil-bidu. Silvana Bartolo minn Transport Malta spjegatilna kif mill-1000 test li jsiru ta' kull xahar ir-rata ta' suċċess għall-irġiel hija ogħla. L-irġiel jgħaddu qisu 15% iktar mill-nisa. Il-pass rate tkun qisha ta' bej 55 u 60%, mhux mill-ewwel darba, l-ewwel darba tkun qisha dik ta' 30%. Imma l-irġiel dejtent li jgħaddu iktar min-nisa. L-iktar sena li fija saru testijiet kienet fl-2011 biktar minn 14,000 test. U jidher li din is-sena mhux se tkun wisq il-bot kif sawwissu kienu 9,285 dawk li marru għat-test tas-sewqan. Minnhom kważi 4,800 persuna għaddiet wara ċans jew ieħor, filwaqt li 4,180 weħlu. Fid-dawl tal-persentaġġ għoli ta' nies li jeħlu mit-test, saqsejna x'inhuma dawk l-affarijiet li jġelu l-10 eżaminaturi ta' Transport Malta iżommu idejhom. Meta bniedem irid jitla' test, irid ikun ippreparat sew. Meta jmur l-lezzjonijiet irid jagħmel moħħu hemm, ma jfallix il-lezzjonijiet, jgħid jiena rrid inkun sewwieq tajjeb u bħal speċi hemm il-highway code li jridu jkunu jafu r-regolamenti wkoll tagħhom fit-toroq. U ovvjament bniedem mhux inbilli għadda mit-test, aħna nkunu rridu li jkollna imħabba road safety kemm għall-individwi u kemm għal terzi persuna dak li jkun irid ikun tajjeb u lest tat-test li jsuq fit-toroq biex jgħaddi mit-test. Kritika oħra li tirċievi Transport Malta hija id-dewmien fis-stennija biex persuna tingħata ħin għall-eżami. Bartolo saħqet li wieħed għandu medja ta' 5 ġimgħat ta' stennija minħabba talba kbira, però mhuwiex minnu li bħalissa qed jistennew iktar. Fis-sajf, pereżempju, jkollok dawk l-istudenti li kulħadd irid jitla' fis-sajf imħabba l-vaganzi, allura ikun hemm fis-sajf iktar mix-xitwa. Imma it-test u dak li hu ma jistax jiqsar, u mbagħad għandna differenza bejn test ta' karozza, test ta' mutur, test ta' truck. Pereżempju, truck se joħodlok siegħa u nofs, meta ta' karozza ħadd toħodlok siegħa it-test. Allura trid iddaħħal dak in-numri ta' test fil-ħin, il-ħin jibqa' dak li hu. Il-priorità ta' Transport Malta tibqa' is-sigurtà tas-sewwieq fit-toroq. Għalhekk għalkemm hija frustranti li wieħed jirrepeti dan it-test għal diversi drabi, il-possibilità li jkunu evitati l-inċidenti fit-toroq hija bilwisq iktar kruċjali.